Aktar minn 100,000 persuna żaru l-villaġġ tal-Miliet fil-Park Nazzjonali tas-Salini. Dan il-park mill-isbaħ ġie mibdu l-villaġġ festiv bilan li jqarreb lin-nies lejn l-ambjent filwaqt li jferraħ lill-viżitaturi f'atmosfera ta' Miliet mill-isbaħ. It-tieni edizzjoni ta' Christmas in the Park attirat lejha diversi viżitaturi Maltin u barranin li gawdew minn atmosfera tal-Miliet filwaqt li setgħu josservaw u jixtru prodotti sostenibbli magħmula minn materjal riċiklat. It-tfal kellhom l-opportunità li jagħmlu crafts filwaqt li jżuru stands b'informazzjoni marbuta mal-ambjent. Din l-inizjattiva qed issir grazzi għall Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża li bidel dan il-park f'ambjent maġiku tal-Miliet f'armonija man-natura. Akkumpanjati minn kantanti u bands lokali, min żar il-villaġġ tal-Miliet kellu l-opportunità li jimxi fl-Enchanted Forest b'diversi effetti tad-dawl, karattri u strutturi b'tema ambjentali. It-tfal iltaqgħu ma' Santa Claus u aktar karattri tal-Miliet bħal Rudolph u Frosty the Snowman. Il-villaġġ tal-Miliet kien miftuħ fuq medda ta' 10 ijiem bis-sehem ta' diversi entitajiet fih dan il-Ministeru. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli spjegat li familji kollha jridu jgawdu l-ispazji miftuħa u għalhekk qed taħdem biex l-ispazji miftuħa jkunu aktar aċċessibbli. Il-Ministru qalet li attivitajiet bħal dawn jattiraw in-nies lihom filwaqt li jservu bħala esperjenza edukattiva. Hija fakret ukoll kif il-Ministeru jorganizza sensiela ta' attivitajiet bidħul bla ħlas magħrufa bħala wirt in-natura f'diversi spazji miftuħa matul is-sena. Dawn l-attivitajiet se jkomplu anki fis-sena li ġejja. Il-Ministeru ringrazzja lil dawk kollha li attendew għal din l-attività.